F'intervent telefoniku l-ħadd filgħodu fuq One Radio, il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem b'mod ċar dwar l-immigrazzjoni u qal li fl-interess ta' pajjiżna il-Gvern mhux se jħalli li jqum preċedent. Il-Prim Ministru spjega kif inhi s-sitwazzjoni dwar il-kwistjoni taż-żewġ bastimenti Sea-Watch 3 u Professor Albrecht Penk li ġew rifjutati mill-Italja. Illi salvataġġ dwarhom sar żoni li mhumiex ta' kompetenza Maltija, ġifieri la konna aħna li qegħdin nikkoordinaw, la intlabna aħna biex nagħtu direzzjonijiet u laqas konna aħna il-postijiet fejn kellhom jinġabu dawn il-persuni. Il-Prim Ministru spjega kif għalkemm Malta ma kellax taqsam xejn mal-operazzjoni ta' dawn iż-żewġ bastimenti tat permess biex b'49 immigrant abbord fuqhom dawn jitħallew jistkennu viċin il-Kosta Maltija. Dr. Muscat kien ċar fil-messaġġ tiegħu u saħaq li Malta li żar stat membru ma tistax taċċetta kull dajsa jew bastiment salvat fil-Mediterran. Ma jistax ikun illi ikun hemm dajsa li tiġi salvata x'imkien fil-Mediterran ngħidu sma fejn ħammorru. Ma jridna ħadd mela ħammorru Malta x'hemmhekk kulħadd jiddaħħal. Le, ma tistax tagħmel hekk. Il-Prim Ministru għamel argument leġittimu bl-interess nazzjonali qudiemu. Kif jista' jkun li ħadd ieħor jara l-portijiet? Kif jista' jkun li jkun hemm NGOs li jaqbdu jagħmlu ta' rashom u mbagħad Malta titħallas il-konta dawn l-affarijiet kollha? Le, hekk mhux ħanaħdmu. Huwa qal li Malta timxi b'koerenza u toqgħod attenta biex ma jqumx preċedent. Fuq kollox Dr. Muscat saħaq li hu jrid joħloq bilanċ bejn il-ħarsien tal-ħajja umana u s-sigurtà nazzjonali. U li fl-aħħar mill-aħħar iva nibbilanċja bejn il-ħajja tan-nies u din hija ċara għax meta ġiet d-deċiżjoni ta' nies li qegħdin jerqu ta' middejn kważi 50 persuna dawn salvajnijhom, irid naraw il dawn is-70 ruħ li hemm fuq din id-dajsa wkoll ikollhom ma jkunu trattati bl-aħjar mod possibbli, imma fl-aħħar mill-aħħar ukoll illi b'dak illi nagħmlu ma nċibx lil pajjiżi u s-sigurtà ta' pajjiżi under threat. Intant il-Prim Ministru tkellem fuq il-kisbiet tas-sena li għaddiet u b'ottimizmu li ma bħalu saħaq li din is-sena se nkomplu niksbu iżjed suċċess. Dan għaliex fi kliemu il-Gvern għandu riċetta li jkompli jwettaq il-bidla u ma jikkuntentax b'dak li kiseb sissa iżda jrid li jinħoloq iżjed ġid. Is-sena li għaddiet kienet suċċess għaliex ma kkontentajniex ruħna b'dak li ksibna fis-sena ta' qabel. U komplejna nbidlu din is-sena l-istess mhux ħanikkontentaw ruħna bir-riżultati fil-ferma mhux biss tiegħi ma fil-ferma ġenerali ta' ħafna familji u ta' ħafna negozji tajbin ħafna u ħankomplu nirriformaw il-pajjiż. Idħol fuq one.com